It-tnejn filgħaxija l-kittieb Malti Trevor Zara ġie onorat midalja tad-deb għall-ħidma sewja li ta' għall-letteratura Maltija. Dan sar fit-tielet sena taċ-ċerimonja organizzata mill-Akkademja tal-Malti fil-Palazz tal-President f'Sant' Anton u li għalija attendew bosta professjonisti tal-Malti. Mowa News, Trevor Zara saħaq li bħalissa il-lingwa Maltija qed ħabba twiċċa ma' sfidi kbar. Madankollu stqar li jekk bħala poplu Malti naħdmu ma' xulxin. Il-lingwa Maltija tibqa' tiddomina lil-sin tal-Maltin. Lil-sin Malti llum għandu sfidi li ma kellux qabel, illum qed ikollna ħafna influenzi tal-lingu barranin li minn dejjem kellna imma llum minħabba il-medja soċjali u minħabba li l-dinja saret qisha pajjiż wieħed qed ikollna sfidi bħal dawn. Fil-waqt li l-kittieb saħaq li jħossu grat għal dawk li nnominaw għal dan il-premju tan prestiġjuż, għalli huwa jħossu grat ukoll għal dawk li ta' madwaru li xi darba jew oħra ispirawh b'xi mod għax kieku ma kienx hekk illum il-ġurnata ma wasalx fejn wasal. Dan il-premju li jiena kif diġà napprezza ħafna naqsmu ma da kolla li jajnuni li sperawni la dom jajnuni sessa biex nkompli nispera nkompli nikteb xogħol bħal dan. Il-Presidenza Malta faħret bisħiħ il-ħidma u l-kontribut li tal-lingwa Maltija u saħqet li f'dawn is-snin ħadmet mill-qrib mal-Akkademja fostom il-ftuħ tal-librerija Anton Buttigieġ. L-Akkademja tal-Malti llum hija l-kuratriċi ta' din il-librerija fejn qed timbena u qed tiżviluppa f'militenzja tal-awturi u tal-kitba Maltija. Il-President tal-Akkademja, l-Professur Albert Borċ, saħaq illi dan il-premju jqanqa l-interess fil-ġenerazzjoni żagħżugħa. Dan sabiex dawn jimxu fuq il-passi ta' missierijietna u jibqgħu jpoġġu l-lingwa Maltija qabel kollox. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.